Nselmilkom, nilqalkom għal podcast Evangeliku imbierek min jisma' fejn flimkien mal-mistiedna tagħna niddiskutu temi Kristjani u fuq il-ħajja Kristjana. Illum għandna magħna lil Joseph Mizzi u lil Pastor Paul Mizzi sabiex niddiskutu fuq din it-tema tal-lum. It-tema llum hija l-Bibja. U kif inkunu nafu li l-Bibja hija kredibbli. U nibda bil-mistoqsijiet tiegħi. Fil-Bibja dak li naqraw fiha huwa veru jew le? Hija mistoqsija importanti, anzi aktar minn importanti ngħidula fundamentali, hija bażi, hija pedament. U pedament jekk huwa sod dak li ħatibni fuqu ħajżomm. Jekk pedament huwa tafal, tibni fuqu jaqa' kollox. Il-Bibja hija appuntu l-pedament ta' dak kollu li huwa tat-tagħlim kollu nisrani. Kull weda, kull verità li nemmnu bħala nsara dwar Alla, dwar Ġesu Kristu, dwar is-salvazzjoni iserħu fuq il-kredibilità tal-Bibja. Jekk il-Bibja hija soda, allura il-fidi nisranija żżomm soda. Jekk imma l-Bibja mhix kredibbli, hija żbaljata, allura dak kollu li nemmnu huwa mibni fuq it-tafal. Sewa, meta konna żgħar qalulna li l-Bibja hi l-kelma ta' Alla. Imma ma naħsibx li din ir-raġuni biżżejjed biex naffermaw li l-Bibja hi veru. Alla ħares nibqgħu fuq dak li qalulna meta konna żgħar id-dottrina jew anke omna u missierna nirringrazzja l-Alla illi introduċewni għall-iskrittura u ppreżentaw għalilna bħala l-kelma tal-Alla, imma at this stage naħseb illi nkunu approfondixxejna ftit u stħarriġna l-affarijiet għaliex il-kritika hemm qiegħda minn barra kontra l-iskrittura u d-dubji anke personali. Jiena l-tfal tiegħi għallimthom li l-Bibja hija l-kelma tal-Alla u hija kelma vera, imma issa ħajtlu fid-dinja fejn permezz tal-internet u x'naf jien dan ħajkollhom il-fidi tagħhom imreda u attakkata minn kull naħa u nispera li tallimthom biżżejjed tajthom biżżejjed strumenti f'idejhom li ma jkunux semgħu point of view jaċċettawha bħalli kieku hija l-verità assoluta u mhumiex kapaċi jistħarġu huma mir-ras il-għajn jekk oġġett hux kredibbli jew le. Mela din toqgħod tal-iskrittura sewwa li għalmuna li l-Bibja hija l-kelma tal-Alla li hija vera imma issa rridu nkunu aħna li nfittxu u naraw jekk dan hux il-każ jew le. Tajjeb. Jiġifieri kif se nivverifikaw imma jekk il-Bibja hijiex kredibbli jew le? Ftit ilu sibna jiena u l-mara biċċa kien qisu djamant dan fl-art u ġbarnieh. U ridna naraw x'inhu. Allura x'għamilna taħseb? Morna d-dar, għadna narawh, naqabluh ma' djamant veru, jekk għandux l-istess ċarezza, jekk jagħtix dak il-kuluri sbieħ meta titfgħu fid-dawl, u ddeċidejna li kien biċċa ħġieġa. Ġifieri jekk tkun taf il-Bibja hix vera jew le, aqbad il-Bibja f'idek u eżaminha. U x'tistenna li ssib mill-Bibja jekk hija verament il-kelma tal-Alla, jekk hija vera, nistenna l-integrità tagħha li tkun konsistenti magħha nnifisha, li l-messaġġ tagħha jkun messaġġ smewwieti. Hawnhekk għandi biċċa karta ta' 20 euro. Inti kont taħdem il-bank, Pawl. Fidejk, iċċekkja jekk hix vera jew le. Infatti dak kien xogħol li niċċekkja l-ġenwinità tal-karta tal-flus qabel nerġgħu noħorġuhom. U kellna diversi kriterji kif jingħarfu. Inti bażikament tant tkun iltqajt ma' karti awtentiċi li meta tara waħda falsa mbagħad tinduna. L-istess ħaġa l-Bibja. Meta tibda taqra u tajt din għandha timbru divin. Il-messaġġ tagħha jolqtok, jattirak. Meta taqra kotba reliġjużi oħrajn li jikklejmjaw li huma awtentiċi, tajt, jiena provajt naqra l-Koran. Ma jikkomparax mal-Bibja. Il-Bibja fi ħafna elementi illi juruk illi hija l-kelma mibgħuta minn Alla għalina l-bnedmin.
Tibda tħossom dawk id-diskrepanzi ġifieri. Iva, tibda tħoss illi u tibda tara li kien nifsek illi il-Bibja tissodisfak. Il-Bibja twetta ix-xenqiet ta' ruħek il għaliex tlaqqak ma' Alla. Alla bija ikkomunika magħna biex jagħtina r-rivelazzjoni tiegħu nnifsu minnu fir-realtà, minnu mhux kif nimmaġinah jiena, kif iddeskriva li nnifsu u nnifsu. Tifhem? Xirrid minni. Jien niddeċiedi kif għandi ngħix jew Alla li ħalaqni jgħid li dinja it-triq imxi fija u din warraba għax ħadd tkun taħsar għalik. Issa tista' tagħtili lura. Kont se nżomm għalija nnifsi. Fidejk. Ġenwina tax għandha linja hawnhekk, għandha l-watermark, għandha fil. Ovvjament toqgħod attent għax dak li huwa counterfeit ikun jixbaħa ħafna, imma jekk teżamina sew issib jekk hix ġenwina jew le. U l-istess għall-Bibja li ġew ħafna interpretazzjonijiet għaw ħafna translations illi naħseb jiena. Aktar mill-li translation hija translation, imma l-Bibja as such anke fil-lingwi oriġinali tagħha. Dik hija vera jew le? Dak li qegħdin nistaqsu llum. Il-Bibja hija ktib oħxun. Tista' tagħtini hekk diskrezzjoni żgħira hekk tagħha ta' kif inhi msawra? Il-Bibja il-kelma tfisser ktieb. Jew skrittura tfisser kitba. Skrittura imqazza. Tajjeb? Fil-fatt mhix ktieb wieħed, hija kollezzjoni, hija librerija ta' 66 ktieb. Għandek il-kodba li maqsumin f'żewġ gruppi, it-Testament il-qadim u mbagħad mill-miġġa ta' Ġesu il-qudiem. Miktuba minn diversi awturi, madwar 40 awtur, minn kull ġeneru tal-ħajja, minn kien sultan u minn kien bidwi, minn kien jaħdem mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni, minn kien jaħdem bħala tabib, ġifieri kellek taħlita ta' nies fuq perjodu ta' madwar 1500 sena li kitbu fi 3 kontinenti differenti u dawn il-kodba din l-aġeb tal-Bibja, miktubin minn nies diversi b'kulturi differenti, backgrounds differenti, anke aspetti storiċi differenti u joħroġ ktieb wieħed li għandu wieħed li għandu unità fih li jagħti din il-perspettiva għandek il-glorja tal-Alla illi tibda mill-bidu sa tmiem, mill-ħolqien tad-dinja sakemm ikun hemm it-tiġdid tal-ħwejjeġ kollha. Għandek din il-tama ta' fidwa fit-Testament il-qadim tinstema' n-nota li Alla tibgħat Messija. Imbagħad fit-Testament il-ġdid dik il-weda titwetta. Għandek l-4 Vanġeli illi fihom il-miġja tal-Messija u l-ħajja tiegħu fuq l-art. Imbagħad għandek l-Atti, Kristu qed jiġi ippritkat mal-ġnus kollha. Imbagħad għandek l-Epistoli illi huma t-tifsira ta' minu Kristu, dottrina dwaru. Finalment għandek imbagħad il-ktieb tar-Revelazzjoni illi huwa it-tama tagħna tat-tieni miġja ta' Ġesu Kristu u r-rebħa ta' Kristu u l-fidwa sħiħa li kisbinna. Din fil-qosor hija l-Bibja għandek ktieb magħmul minn ħafna kodba li għandha tema waħda li huwa Ġesu Kristu. U tinsiex ġew miktuba fuq medda ta' xi 15-il seklu ġifieri minn żmien Mosè sa Ġwanni fl-ewwel seklu tal-era tagħna. Ġifieri minn nies li ħafna minnhom ma ltaqgħux ma' xulxin u frattant l-unità tagħha ma jikkontradixxux xulxin. Ma nix għedin ngħidu m'hemmx diffikultajiet fil-Bibja rigward interpretazzjoni u ħwejjeġ oħra. Imma l-unità tagħha hija xi ħaġa li taġbek. Il għaliex tirrispondi għal mistoqsijiet l-aktar bażiċi tagħna minn aħna x'qegħdin nagħmlu hawn fid-dinja u fejn sejrin. Dak huma 3 mistoqsijiet illi huma fil-qalb ta' kull wieħed kollha kemm aħna nixtiequ. L-Bibja tagħti tweġiba sodisfaċenti u sublimi għalihom. Semmejt l-Evanġeli fil-Bibja, ġifieri mela kellna t-Testament il-qadim, għandna t-Testament il-ġdid u bdejna bil-Evanġeli. Nistgħu nqisuhom bħala rakkonti affidabbli fil-ħajja ta' Ġesu. Il-mistoqsija hija jekk il-Vanġeli u mhux qegħdin jagħtuna diskrizzjoni storika ta' dak li għamel Ġesu. Jew hija jinnaf kitba mitoloġika li xi ħadd ivvinta dal-karattru u kiteb fuqu. Mela, irridu nsaqsu lilna nifisha lill-iskrittura nnifisha
xtajdu il-kittieba tagħha jekk hix ktieb storiku jew le, u jekk niftħu pereżempju il-Vanġelu ta' Luqa, l-Evanġelista Luqa jgħid hekk, jibda l-Vanġelu b'dan il-kliem ħanaqrah. Ġala darba ħafna intrigaw biex jikkompilaw narrattiva dwar l-affarijiet imwettqa fostna, in-nota li qed jitkellem fil-preżent dak li ġara l-ħajja u l-mewt ta' Kristu kien kontemporanju. Jisna qegħdin aħna nitkellmu fuq avveniment jinnaf meta Malta daħlet fl-Ewropa, ġifieri ta' żminijiet. Ta' żmienna li għadna niftakruh. Bħalma għaddewhomna dawk li mill-bidu kienu xhud okulari u ministri tal-kelma. Ġifieri Luqa qed jgħidilna dan li ħanikteb jiena ġibtu mingħajr dawk in-nies, ċoe l-apostli, li mill-bidunet kienu ma' Kristu, sewwa, għexu miegħu u xandru din il-kelma. Jiena mhux qed nivvinta storja, imma bħala storiku għamilt ir-riċerka tiegħi, mort f'Rasilajn u saqsejt lilhom x'ġara u ma ġarax f'dak iż-żmien. Raw semgħu. Smart first hand. Eżatt. Lili wkoll der li tajjeb wara l-investigajt kollox bir-reqqa mill-bidu. In-nota x'qed jgħid, ġifieri qed jgħid il-homework għamiltu. L-intervisti għamiltom ma' dawn in-nies. Sibt li jiena niktiblek bordni konsekuttiva wis eċċellenti Teofilu, dan kien il-bniedem li oriġinarjament il-Vanġelu kien miktub, sabiex tkun taf sewwa iċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li dwarhom kont mallem. Mela Teofilu, inti tallimtom dawn l-affarijiet, smajthom pritkati mxandra fil-Knisja fejn tmur, imma jiena għamilt ix-xogħol bħala storiku biex dak li inti taf bil-widna issa jkun miktub bl-iswed u l-abjad fil-kodba fil-Vanġelu li ktib jien. L-istess jgħid l-Apostlu Pietru, meta Pietru kienet mill-Apostli, jgħid għax aħna ma segwejniex miti inventati bastuzja bħażen. Pietru qed jgħid aħna m'aħniex qegħdin nxejdulkom mitoloġija ħrejjef illi xi ħadd ivvinta. Meta għarrafnielkom is-seta u l-miġġa ta' Sidna Ġesu Kristu, iżda konna xhud okulari tal-Majestà tiegħu, aħna rajnihom dawn l-affarijiet bajnejna stess. Għax meta rċieva unur glorja minn Alla l-Missier, it-tali leħen wasallu mill-glorja manifika, dan hu ibni il-maħbub tiegħi li fih jinnitaxxa. U aħna nfusna din hija meta Ġesu kien trasfigurat fuq il-muntanja. U aħna nfusna smajna dal-leħen miġġub mis-sema meta konna miegħu fuq dik il-muntanja qaddisa. Ġifieri Pietru qed jgħid isma' dak illi aħna qegħdin nxandrulkom u nikdbulkom mhux ivvintajnieh, rajnieh, aħna sempliċement xut. Meta jiena nittella l-qorti biex nagħti xhieda, jiena ma nivvintaħiex jien l-istorja, jiena ngħid xrajt u x'ismajt. Dak huwa xogħli bħala xut. U l-aħħar porzjoni li nixtieq naqraw mill-Epistola ta' Ġwanni. Għandna ieħor li kiteb il-Vanġelu ta' Ġwanni li kien ukoll apostlu. Dak li kien mill-bidu, dak li smajna, dak li rajna bajnejna, dak li osservajna u idejna messew, l-organi kollha ta' sensory blajnejn bil-widnejn bidejna dwar il-kelma tal-ħajja, l-ħajja li kienet manifestata u rajnija u nixdu għalija u nipproklamaw il-ħajja eterna li kienet mal-Missier u kienet manifestata lilna. Dak li rajna u smajna nipproklamaw anke lilkom sabiex intom ukoll ikolkom xirka magħna u ta' bilħaq ix-xirka tagħna hi mal-Missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U aħna nikbu dawn il-ħwejjeġ sabiex il-ferħ tagħna ikun komplut. Tinnota x'qed jgħid Ġwanni. Aħna qegħdin nagħtu xhieda issa anke bil-kitba ta' dak li esperjenzajna qegħdin ngħidulkom x'rajna x'ismajna x'missejna. U dik mela huma l-Vanġeli għandek il-Mattew, il-Marku, il-Luqa u l-Ġwanni li qegħdin jagħtuna rakkont miktub tal-ħwejjeġ li huma
stess raw. Din fl-istorja ngħidulhom primary sources. Ġifieri jiena ma tifel kont nistudja ftit storja low level. U jagħmlu distinzjoni bejn primary sources u secondary sources. Dak li huma primarji huma l-aħjar għax kienu fi żmienhom mhux xi ħadd li qal li sema' fuq xi ħadd ieħor, sekli wara, imma dak iż-żmien stess. Dawk huma l-erba' Vanġeli, għalhekk għandhom valur storiku, għalhekk nistgħu noqogħdu fuqhom bħala kotba illi nistgħu bihom inkunu nafu min kien Ġesu Kristu x'qal x'għamel u x'kienet il-ħajja tiegħu. Huma ġrajiet storiċi illi preżentawna il-persuna ta' Ġesu ta' Nazaret u t-talim tagħhom, it-talim tiegħu. U infatti l-uniċità tal-Kristjaneżmu huwa illi huwa imsejjes fis-sod fuq storja, avvenimenti li ġraw f'din id-dinja tagħna. Kwalunkwe reliġjon oħra hija tip ta' filosofija, ta' li morali, ta' li tek ġifieri, imma neħħi lil Ġesu ta' Nazaret, it-twelid version tiegħu, il-ħajja makulata tiegħu, ħajja perfetta, il-mewt tiegħu fuq is-salib u l-qawmien gloris tiegħu u t-tluħ tiegħu fis-sema, x'ibqalek mill-Kristjaneżmu? Xejn affattu. Il-fidi tagħna hija mibnija fuq l-iben Alla li għallina l-bnedmin u s-salvazzjoni tagħna niżel mis-smawiet. U dawk in-nies li semma ġowi, l-evanġelisti kontemporani tiegħu raw mis-sewwieqa xi ħaġa illi ma tistax tiċħala. Bħal meta għandek storiku illi qed jgħid jiena dawn l-affarijiet esperjenzajthom. Mhux sempliċement smajthom detto del detto kif jgħidu fil-terminoloġija tal-qorti. Xi ħadd qalli hekk għax xi ħadd qallu hekk. Kienu nies illi oriġinarment rawhom dal-affarijiet u semawhom. Meta għad storja ġifieri history storika. U infatti meta l-ewwel insara ġabru fil-qosor it-tagħlim tal-Bibja u dak li jemmnu fil-kredu li daħlu lil Pilatu fil-kredu li bata taħt Ponzu Pilatu. Pilatu x'kellu jidħol fil-kredu biex wieħed ikun jaf li dan ġara f'kuntest storiku reali. Iċċekkja jekk Ponzu Pilatu kienx gvernatur tal-Palestina dak iż-żmien u inti qed poġġi din l-istorja f'kuntest ta' żmien u ta' post storiku. Infatti meta Luqa l-istess Luqa Luqa bħala storiku kien attakkat ħafna, però aktar ma jsiru riċerki u skoperti arkeoloġiċi qed jiġi konfermat kemm Luqa f'dawk it-titoli li jagħti dak u ieħor fl-Atti tal-Apostli, it-tieni parti tal-istorja tiegħu, huma vera affidabbli. U qatt ma qabduh fl-iċken nuqqas ta' akkuratezza. Luqa meta Ġesu mar biex jitamet minn Ġovan il-Battista, jatina isemmina xi 5 personaġġi, Erodi u nies oħra li ma imperatur kien fi żmien biex aħna nkun nistgħu nidentifikaw l-epoka eżatta meta ġraw dawk il-ħwejjeġ. Jiġifieri l-eruq tal-fidi Kristjana huma marbutin ma' esperjenzi, ma' avvenimenti li ġraw fuq l-art. Hija xi ħaġa tremenda. Sewwa, però issa bid-deskrizzjoni li tajtni semmejna l-erba' Vanġeli aħna tajjeb. Imma ċerba, għax mhux wieħed, jien naf għax mhux 6. Interessanti. Kieku kien wieħed u tajjeb kien ikun biżżejjed. Fil-qrati, ix-xhieda ta' bniedem kredibbli tkun biżżejjed biex il-maġistrat jaqta' sentenza favur jew kontra persuna. Kieku tagħna Alla Vanġel wieħed kieku jkun biżżejjed. Imma kemm huwa aħjar ikollok 2 jew 3 jew 4 biex Alla jkompli jikkonferma tagħna 4 Vanġeli miktubin minn nies differenti, minn perspettiva differenti, imma li jagħtu testimonjanza waħda dwar il-ħajja ta' Ġesu, il-mewt ta' Ġesu u l-qawmin tiegħu. Għaliex mhux iktar minn 4? Għaliex il-Vanġeli l-oħra u hemm Vanġeli oħra ta' Tumas, ta' Pietru, ta' Ġuda, li la huma ta' Pietru, la Tumas u laqas ta' Ġuda, għaliex dawn huma dokumenti li nkitbu fis-seklu ta' wara. Pietru kien ilu bil-mingħajr imnieħer
meta xi ħadd qabad uża ismu biex jikteb il-Vanġelu ta' Parsi ta' Pietru, Mattew, Marku, Luqa, Ġwanni huma dokumenti tal-ewwel seklu kontemporanju ġifieri għall-istorja li qegħdin jirrakkontaw. Il-Vanġeli l-oħra huma dokumenti li huma aktar il-bogħod fl-istorja għaliex erba' għax dawk l-erba' huma affidabbli, l-oħrajn mhumiex. Jew anke taqrom jaqrajthom. Jaqrajthom ukoll. Tara li mhumiex affidabbli. Wieħed minnhom jgħid li pereżempju jekk mara ma ssirx raġel ma tistax tidħol fis-Saltan Smawit. Tgħid ġifieri huma kitbiet apokrifin sejħulhom aħna ġifieri il-Knisja qatt ma konsidrathom. Ħafna minnhom huma gnostiċi ta' din l-ereżija li ġiet fit-tieni seklu u allura biex jagħtu kredibilità lil din il-perverżjoni tal-Kristjaneżmu kitbu dawn ta' Parsi Vanġeli biex jagħtu kredibilità u ovvjament użaw l-isem tal-Apostli biex minn għalihom jitqu bin-nies. U l-erba' Vanġeli appena nkitbu kienu mill-qwa u aċċettati mill-knejjes diversi li kienu qegħdin ovvjament jimbtu madwar il-Mediterran fl-ewwel seklu mingħajr ebda eżitazzjoni. Għax kienu jafu min kitibhom ġew mill-qwa bħala korpus ta' Vanġeli erba' qatt ma kien hemm 3 jew 5 erba' minn dun kitbu bħalma tlaqqgħu flimkien il-littri ta' Pawlu pereżempju. Jiġifieri il-kelma t'Alla għandha timbru illi jawtentika bħala mogħtija minn Alla. Għandek dik il-siġil fuqha illi dawn huma mogħtija minn Alla. Jiġifieri dawn l-erba' Vanġeli hekk tħossu li jaqblu ma fix-xhieda tagħhom. Iva, l-erba' Vanġeli l-ewwel semmejt li jagħtu perspettiva differenti. Dan bħal meta jiġri avveniment, xi accident jew xi avveniment politiku jew avveniment ieħor. U kieku xi ħaġa importanti tispiċċa għall-inqas jien hekk nagħmel naqra x'qal dil-gazzetta u x'qal dil-gazzetta u x'qal hemmhekk u x'qal hemmhekk. U tinnota li kollha jagħtu min jagħti iktar dettalji fuq ħaġa u min ma jsemmix xi ħaġa oħra. Imma meta mbagħad tiġborhom flimkien tieħu stampa aktar kompleta tal-dak li jkun ġara. Mhux neċessarjament għax ma jkunux jaqblu ma' xulxin, mhux qegħdin jikkontradixxu l-xulxin kultant iva, jikkontradixxu l-xulxin għax xi ħadd ikun ħasbal. Imma perspettivi differenti huma xi ħaġa li hija sabiħa li inti ħadd tieħu stampa aktar tridimensjonali biex ngħidu hekk. L-istess il-Vanġeli. Meta mbagħad tarhom għandek l-unità tal-messaġġ tagħhom huwa totalment l-istess. Imma mbagħad għandek ħanieħdu pereżempju biex ma noqgħodx nitkellem fl-arja it-twelid ta' Ġesu Kristu. Jaqblu ma' xulxin. Isemmuhom Mattew u Marku. U Luqa. Sorry. It-twelid ta' Ġesu Kristu. Mattew pereżempju isemmi il-maġi. Luqa ma jsemmihomx. Luqa jsemmi li ġew il-rajja li dajru l-għom l-anġlu ġew biex jagħtu rigali Ġesu. Mattew ma jsemmihomx. Luqa jsemmi li Marija u Ġuseppi ħadu Ġesu fit-tempju. Mattew ma jsemmix. Wieħed isemmi li Ġesu wara minħabba Erodi, Marija u Ġuseppi kellhom jaħarbu lejn l-Eġittu u mbagħad mill-Eġittu marru Nażaret. L-ieħor ma jsemmix il-ħarba lill-Eġittu. Ma jfissirx li qegħdin jikkontradixxu l-xulxin, imma qegħdin jikkumplementaw wieħed lill-ieħor. U dak li nsibu fil-Vanġelu. U din lili għalija personali hija waħda mill-aktar evidenza konkreta tal-kredibilità tal-Iskrittura. U ngħidlek għaliex kieku kienu jaqblu f'kull dettall, imma ġara kont inti fil-qorti inti li mħallef u jiġu x-xhieda u dawn jaqblu sal-liċken anke x'kulur kienet l-ingravata. Anke l-frażoloġija ftehmu xi konfoffa kien hemm kollużjoni. Imma jekk ikun hemm dak il-varjazzjonijiet fix-xhieda tajt dawn in-nies raw qegħdin jgħiduli affarijiet li okej ma nistax nifhem kif ġiet hekk u hekk imma għaliex ma jaqblux
fid-dettalji, għaliex hemm dettalji differenti minn xulxin huma aktar kredibbli. Dik hija li qegħdin ngħidu fuq il-Testament il-ġdid kollu mod partikolari qegħdin insemmu il-Vanġeli. Mbagħad hemm ukoll is-sens ta' onestà fil-kitbiet tagħhom. Kieku jiena kont ejja ngħidu dan kienu konfoffa ma' xulxin l-apostli li jivvintaw din l-istorja. U kienu pinġu stampa sabiħa li huma bħala apostli kienu dejjem jimxu jobdu lil Ġesu u fehmuh mill-ewwel għax kien għallim tajjeb ħafna. Imma x'insibu? Nsibu l-Vanġeli sal-aħħar ma doffi sal-aħħar ġurnata qabel Kristu bata din jargumentaw bejniethom jien l-ewwel jien l-ewwel ġwan jaqlilhom u ma batilhom u biex ommu taddilu kelma biex u ġagu jkunu l-ewwel fis-saltna meta Ġesu wasal lejliet il-passjoni tiegħu. Ġifieri kitbu kitba ġenwina, awtentika li inti tħoss. Jew pereżempju x'inġi Ġesu għam il-mewt u qabel ma tala lejn is-sema din taffaxxinani jien jgħidlek li taħqima. U dik hija affermazzjoni tad-divinità ta' Kristu. Għaliex xi tfisser li Ġesu Alla? Tfisser li d-dixxipli tiegħu jadurawh. U x'iżid? Xi wħud iddubitaw. Xi wħud iddubitaw. Issa kieku kont jiena qed nivvinta din l-istorja kont indaħħalha dik il-frażi. Kont ngħid aħna konna ċerti li Ġesu qam minn bejn l-imwiet u kollha kemm aħna. Imma le. Għax kien onest bħala storiku kien lest li jdaħħal dettal li huwa skomdu xuħud iddubitaw. Again, il-kredibilità tal-iskrittura. U nsemmi din tal-aħħar. Illi dawn in-nies li kitbu l-Vanġeli u l-Epistoli kienu nies li kienu jemmnu dak li kitbu. Għax raħ bajnejhom u John kienu lesti li jbatu għal dak li jemmnu u għal dak li kitbu saħansitra li eventwalment ħafna minnhom taw ħajjithom għal messaġġ tal-Evanġelju li xandru u li kitbu fit-Testament il-ġdid. Iva kredibbli. Dan kieku kienu jemmnu ħrafa, kieku kienu jafu li dak li qalu dwar Ġesu il-mewt u l-qgħu minn tiegħu kienet ħrafa. Meta kienu jiġu għasjinu ngħidu isma' ma kienx vera, ma le kienu lesti li sansitra jagħtu demmhom, xerdu demmhom għal verità tal-Messija li huma kienu qegħdin xandru. Persuna li qiegħda tisma' dan il-programm. Però għadha xettika fuq il-Bibja. X'parri tagħmlu? Ħanejdlek, John, fil-bidu għat li qaluli li l-Bibja hija kelma t'Alla, però mhux biżejjed daqshekk. Lil ħafna żgħażagħ ngħidulhom il-kontra. Intom smejtu li l-Bibja ktieb mitoloġiku kollu żbalji. Okay, bdejtu minn hemm. Immissa kun inti illi tindaga u tfittex. Il-kritika tal-Bibja ġiet risposta minn apologisti Kristjani. Isma' lilhom ukoll, imma fuq kollox. Hu l-ktieb aqra lilu bħal dik l-20 euro, ħuda fidejk, eżamina u wara toħroġ minna dik il-verità li tlaqqak ma' Ġesu Kristu u jekk fi Kristu issib x'dak li ruħek tant tixtieq. Kif jgħidu bl-Ingliż? The proof of the pudding is in the eating. Aqbad, indaga fl-iskrittura, investiga għalik innifsek u tara illi hija propjament il-messaġġ ta' tama li aħna l-bnedmin għandna bżonn. Għalhekk nagħlqu dan il-podcast tal-lum. Nirringrazzjakom li segwejtu dan il-podcast, imberek min jisma', nittama li sibtuh ta' interess u jalla ikun ilkom ta' għajnuna. Inselmilkom.